Dr. Zamit Lewis, il-mistoqsija li ħejjejt kienet tagħmel sens għal Prim Ministru Joseph Muscat ma nittama li inti wkoll f'pożizzjoni li twieġeb f'isem il-Partit Laburista. Ministru, di domanda idealment kont nistaqsija għall-Prim Ministru għaliex l-iktar li persuna li konċerna, però llum hawn inti. Però Ministru ta' Gvern. Però xtaqt kieku kien hawn il-Prim Ministru. Anyway. Salimlek Ministru, nesprimi l-ewwel net is-sentiment anke tal-kollegi tiegħi jiena nippreferi li qed hawnhekk nistaqsi lill-Prim Ministru għalija huwa disgustanti kif ġurnalisti 10 tiem qabel l-elezzjoni m'għandniex l-opportunità f'dibattitu tal-awtorità tax-xandir nistaqsu l-Prim Ministru ma minflok juża lilek kien qiegħda bik biex tiġi hawnhekk. Nagħmel mill-aħjar. Ministru nsellimlek u naqgħu ukoll mal-kollegi għaliex naħseb illi fi żminijiet bħal dawn fejn qegħdin qrib elezzjoni jiddispjaċini li għan-nuqqas stazzjonijiet tal-Prim Ministru stess hawn inti qed tirrispondi għalih. Nitkellmu fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-liġi tgħid ċar illi meta l-FIU tgħaddi rapport jew issib li hemm biżżejjed provi, evidenza ta' ħasil ta' flus jew kriminalità f'dan is-sens, għandha tgħaddi rapport lill-Pulizija biex tieħu azzjoni qiegħda fil-liġi. Issa nafu wkoll li l-FIU kellha minn tal-inqas żewġ rapporti fuq Keach Cambry tnejn li huma fuq żewġ affarijiet separati, waħda brabta ma' Idri Hillman, l-oħra brabta ma' Brian Tonna. Dawn nafu wkoll illi għaddew għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Nafu wkoll il-Kummissarju tal-Pulizija rċevihom, nafu wkoll il-Kummissarju tal-Pulizija m'għamel xejn għal sena sħiħa. Mela kif tista' tiqpa' tiddefendi lill-Kummissarju tal-Pulizija u tiddefendi lill-Prim Ministru li mhux qiegħed hawnhekk sfortunatament li qed jiddefendi hu lill-Kummissarju tal-Pulizija meta nafu x'fihom ir-rapport tal-FIU. It-Times ħarġithom ippubblikathom jekk ma qrajthomx naħseb kont qed tkun irresponsabbli fl-opinjoni tiegħi imma qalet ippubblikat ir-rapport. Ippubblikat siltiet Ministru ħana kommentat fuq rapport tal-FIU. Il-mistoqsija. The Times ħarġet siltiet sħaħ mir-rapport tal-FIU. Iva. Il-Times ħarġet siltiet sħaħ mir-rapport tal-FIU. Kelma b'kelma ta' xem li hemm biżżejjed provi biex daw il-każijiet jgħaddu għand il-Pulizija u l-Kummissarju raqat fuqhom żammhom fuq l-iskaffa, ġifieri kif tista' tibqa' tiddefendi lill-Kummissarju u lill-Prim Ministru li mhux qiegħed għax ikun saqsi lilu li baqa' jiddefendi hu lill-Kummissarju tal-Pulizija. Ministru, inti Ministru ta' Gvern ta' Joseph Muscat u kif qed tajjeb dan il-programm bħala kelliem għall-Prim Ministru għaliex ma ġiex preżenti għall-Partit Laburista. Kellim għall-Partit Laburista li l-mexxej tiegħu huwa Joseph Muscat. Għaldaqsan nixtieq nagħmellek id-domanda dwar l-iskandlu li ħakem il-Partit Laburista u l-Gvern ta' Joseph Muscat, l-iskandlu li bis-saħħa tiegħu qegħdin f'elezzjoni sena qabel iż-żmien. 3 domandi dwar dan. Inti ma tistħix li tifforma parti minn dan il-Gvern li huwa involut fil-Panama Papers? It-tieni mistoqsija, kif stajt tibqa' bħal hekk magħluq madwar il-mejda tal-Kabinett meta miegħek kien hemm Keach Cambry u Konrad Mizzi? U t-tielet u l-aħħar domanda, għalfejn wara dan kollu bl-involviment ta' numru ta' persuni uffiċjali fil-Partit Laburista fl-iskandlu tal-Panama Papers kif inti ma nsistejtx li Joseph Muscat għandu Ministru, ħanaqralek parti mill-konklużjonijiet tal-inkjesta li kienet saret mit-tlet imħalfin meta il-Prim Ministru kien talab lil Dr. Manuel Mallija li kien Ministru fil-Kabinett miegħek biex jirriżenja. U ħanikwotalek, il-Ministru huwa responsabbli tal-azzjonijiet li persuni magħżula minnu jagħmlu mix-xufier sa Chief of Staff. U il-Ministru għandu jirriżenja jekk dawn ma jaġixxux tajjeb. Mela l-Ministru Mallija kellu jirriżenja minħabba li x-xufier tiegħu spara. U il-Prim Ministru li miegħu għandu Chief of Staff u l-Ministru li huwa fil-Kabinett miegħek Konrad Mizzi li jiftħu kumpaniji fil-Panama waqt li kienu ministri kellhom public office u daw ħadd minnhom ma jerfa' ir-responsabilità u jissospendu rwieħhom. Imma int ġenwinament, Ministru, taħseb illi dan huwa sew? Għaliex Joseph Muscat sejjaħ elezzjoni ġenerali s-sena qabel iż-żmien u 3 ijiem biss wara li l-whistleblower ta' Pilatus Bank volontarjament tat ix-xhieda tagħha quddiem il-Maġistrat fl-inkjesta dwar minhu is-sit tal-kumpanija Egrant. Għaliex ma stennix biex jilħqu joħorġu r-riżultati tal-inkjesta u mbagħad jagħmel l-elezzjoni wara li jagħmel ukoll il-budget li kien jonqsu. U għaliex Joseph Muscat iddeċida li ssir elezzjoni qabel jispiċċaw l-inkjesti li hemm dwaru u ż-żewġ inkjesti li hemm dwar Keach Cambry.